Jekk għandek għal qalbek l-istorja ta' pajjiżna u kont titla t-tela tas-saqqajja bafsa ta' qalb għax tara wirt storiku qed jaqa' biċċiet, nissuġġerulek tgħaddi f'dawn il-jiem issa li l-Casino Notabile reġanata dera mill-isbaħ. Waqt żjara li jagħmel is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo, wieħed seta' jinnota li x-xogħol jinsab avvanzat tant li fadal biss 15-il jum biex jibda jitgawda. Ir-restawr sar pjuttost differenti mis-soltu dan għax il-Casino huwa mibni fuq it-tafal. Il-perit Chanel Busuttil spjegat kif kien għalhekk li x-xogħol sar fuq żewġ livelli, ir-restawr u l-konsolidazzjoni. Xogħol huwa fuq ġiex livelli. Għandna livell ta' restawr u għandna wkoll livell ta' konsolidazzjoni tal-art. Bażikament bħal ħafna mill-iswar tal-imdina din il-binja tinsab fuq art taflija ħafna u anke meta tagħmel it-trial pits il-blat ma ssibux. Kienaw ħafna konsenturi li juru li mażminijiet dan iċċaqlaq sew u allura kellna nsibu l-mod biex qabel ma jsir ir-restawr nikkonsolidaw il-pedamenti. Aktar ma kompla x-xogħol aktar bdew ħerġin elementi interessanti, fost oħrajn l-ornamenti ddisinjati fuq il-ġebla. Naħseb l-iktar ħaġa li tispikka hija l-ornamentazzjoni u l-iktar ħaġa inkredibbli hija li ma' żmien din l-ornamentazzjoni fil-finezza tagħha baqgħet kważi intatta. Però il-ġebla kienet soffiċi biżżejjed biex tinħadem iżda mhux soffiċi biżżejjed biex ma' żmien tiddeterjora. Dan kollu sar b'investiment ta' 250,000 euro mill-Gvern ċentrali wara li l-appelli tal-Kunsill Lokali tal-Imdina ma waqgħux fuq widnejn torox. Stefan Bontempo stqar li kien għalhekk li l-intervent tal-Gvern ċentrali kien essenzjali biex ħolma tal-Kunsill Lokali isseħħ fil-waqt li Casino Notabile ikun ta' kontribut ekonomiku għall-komunità. Għax jekk qabel kien il-post tal-aristokratiċi, issa se jkun aċċessibbli għal kulħadd. Naturalment, da huwa proġett ta' riġenerazzjoni kulturali, ekonomiku, għax hawnhekk se jkun hawn attivitajiet kulturali u anki kummerċjali għad gawdija mhux biss tan-nies tal-imdina imma tal-pubbliku ġenerali.